Manuel Dimek mit waħdu, mingħajr ebda ħabib, qarib, jew għadu ma' ġenbu. Eżiljat fl-isptar tal-kamp militari Indjan ta' Victoria College fl-Xandra, l-Eġittu, il-Ħadd, 17 ta' April tal-1921. M'għandifin f'ebda ċimiterju. Meta rat ruħu, geżruh fl-istess lożor li kien mitfuqhom, ħafru ħofra fir-ramel ta' madwar il-kulleġġ u radmuh ġo fiha mingħajr ma mmarkaw il-post ta' dfin. Dak li għamel ħajtu kollha jiġġieled għad-dinjità u r-rispett kellu jġarrab din l-aħħar umiljazzjoni li jibqa' għal dejjem mingħajr qabar magħruf, magħżul u meqjum. Imma l-istorja ma nsitux. Bil-mod it-tifkira tiegħu bdiet toħroġ għad-dawl dejjem aktar. Illum huwa mfakkar u meqjum bħala wieħed mill-akbar u li tlaqat kellha l-art Maltija. Ibn Den mhux ta' Malta u Għawdex biss, imma tal-umanità kollha.